Diversi attivisti, deputati parlamentari u rappreżentanti ta' qdiet ambjentali u oħrajn mhux governattivi ingħaqdu ma' residenti ta' Pembroke fi protesta kontra l-proġett kontroversjali tal-grupp DB fil-bajja ta' St. George minflok is-sit tal-Istitut tal-Istudji Turistiċi. Il-proġett kien kontroversjali mill-bidunet tiegħu hekk kif l-iżviluppatur ingħata konċessjoni ta' 99 sena bil-prezz ta' 60 miljun euro b'nefqa inizjali ta' 15 miljun. Ir-residenti huma mħassbin għal kopor eżaġerat tal-bini li se jitfaddel enormi fuq ir-residenzi tal-madwar. Batija oħra għal residenti hi numru kbir ta' inġenji, krejnijiet u trakkijiet ġejjin u sejrin mis-sit għal 3 snin sħaħ bitħaħen u trabijiet fl-arja li se jġib miegħu. Dan minn barra iż-żieda qawwija fit-traffiku li l-proġett mistenni jiġġenera la darba jitlesta. Huma qalu wkoll li dan il-proġett se jħalli effett negattiv fuq Arħar Ħamim u se jbiddel għal kollox il-karattru ta' Pembroke. Preżenti għal din il-protesta kien hemm deputati tal-Partit Nazzjonalista u tal-Partit Demokratiku u rappreżentanti tal-Alternattiva Demokratika.